Jinsabu fl-qwa tagħhom il-preparamenti għal tmiem din il-ġimgħa kif pajjiżna jiċċelebra il-Karnival, avveniment li jkun mistenni minn bosta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar diversi mħażen tal-karrijiet tal-Karnival akkumpanjat mix-Shadow Ministers Graziella Gallia, Julie Zara kif ukoll Charles Azzopardi. Bernard Gregg tkellem ma' dilettanti preżenti li spjegaw kif dan huwa delizzju għal qalbhom u li x-xogħol ikun ilu għaddej matul is-sena kollha, bidejat mill-aktar uniċi. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg qal li l-Karnival jibqa' appuntament importanti speċjalment fejn tidħol il-kultura u l-arti f'pajjiżna. Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli imbotta politika li tgħin lil dawn l-artisti b'modi differenti fost l-oħrajn li jkollhom l-ispazju meħtieġ fejn ikunu jistgħu jaħdmu matul is-sena. Fir-realtà dawn huma professjonisti artisti illi jagħmlu xogħol kbir, kapaċità kbira dejjem jirriċerkaw jaraw kif jistgħu jtejbu anki x-xogħol artistiku li qegħdin jagħmlu anki jonfqu ħafna flus. F'dan is-sens ninnota illi sfortunatament il-kundizzjonijiet li fihom jaħdmu jibqgħu ma jitjibux minkejja ħafna wedi. Ovvjament kull sena iweduhom illi se jibda dan il-villaġġ artistiku li suppost kellu jsir f'dan l-aħħar 12 sena u baqa' ma sarx. U għalhekk l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li fejn mhux qed jasal il-Gvern se jkun Partit Nazzjonalista illi bil-fiduċja tal-poplu fil-Gvern ikun jista' jwettaq dak illi hemm bżonn isir biex dawn il-persuni, il-professjonisti dilettanti tal-Karnival ikollhom post denju minn fejn jaħdmu. Net News kellem ukoll ma' diversi dilettanti li spjegawna kemm dan mhux sempliċement delizzjuż da jkonsisti f'ħafna xogħol, dedikazzjoni u ħin il-bogħod mill-qraba tagħhom matul is-sena kollha. Niksi, nidladi, nisbaħ bil-kuluri u l-abjad. Minna ħatijak xon, tim kbir, xogħol li jinkludi hawnhekk biex finalment tistgħu ittella u tieħdu sehem fil-Karnival. Fimni, sena xogħol, il-volontarjat naqas ħafna, spejjeż kbar. Illum karru, ħana tkellem fuq jiena, jiġi 25,000, aw miljon fuq anka 50,000. Il-fondi tal-Karnival huma baxxi għalina u mhux qed illaħqu. Speċjalment il-volontarjat, min jaħdem il-part-time, min jixxu l-postijiet, li ħassu pagamenti, imma komplejna. Jiena l-unika kull-jum kull milli fadal, u għandi t-tifel li ħorri kbir miegħi, u forsi jkomplu huma l-qoddim mbagħad. Ifhimni, il-karru huwa sena kollha. Kif nestu da, nibdew tas-sajf. Ġifieri nistgħu ngħidu li nagħmlu sena kollha. Kif jispiċċa tas-sajf, il-karru mhux ħawwissu, nibdew il-kbir. Jibda mill-sketch, nintaqama tal-ħadid, nitkellmu fuq il-movimenti, nżarmaw il-kbir kollu u nibdew il-bażi tal-ħadid l-ewwel. U mbagħad jibda jifforma bil-qafas. Nibda nagħmel il-forma jien tal-karru. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li il-Karnival huwa importanti wkoll għal pakkett turistiku ta' pajjiżna, u għalhekk il-Karnival se jibqa' priorità għall Partit Nazzjonalista. Fl-imħażen spikkaw il-karrijiet mill-isbaħ b'kuluri li jpaxxu lajn u xogħol mirqum li juri talenti kbar li hawn f'pajjiżna. U issa dawn il-karrijiet se jkunu qed jitgawdew fit-toroq tal-Belt u l-Furjana bejn il-ġimgħa u t-tlieta meta jiġi fit-tmiem l-Karnival bil-Grand Defilé.